22 mediċina se jerġgħu jorsu fil-prezz biex bekk dan l-10 roħs fil-prezz tal-mediċini f'dawn l-aħħar 4 snin. B'kollox taħt Gvern Laburista se jkunu raħsu 171 mediċina differenti. L-ikbar roħs irreġistrat hu fil-mediċina li tintuża trattament tal-prostata, it-Tamsol, li se jorħos b'32%. Waraja l-ikbar roħsu fuq il-pilloli tad-demenzja li se jorħsu b'31%, jiġifieri l-konsumatur se jiffranka €14.57 fuq kull kaxxa. Fil-waqt in l-inhaling powder li jintuża minn persuni li jbatu plażma naqas b'7.87 €. Il-mediċina Arminidex li tintuża l-kanċer tas-sider se torħos b'10 € oħra għal €55, wara li f'Novembru tal-2014 roħsot b'60% minn €164 għal €66. Mediċini oħra li raħsu fil-prezz jinkludu dawk ta' trattament tal-infezzjonijiet, depressjoni, artrite, diabete, glaukoma u nuqqas ormoni. Dan ir-roħs ħabritu l-Ministru għall-Konsumatur Elena Dalli, illi rimarkat kif ir-roħs fil-mediċini kien avveniment regolari illi inżamm tul l-aħħar 4 snin u li hu riżultat ta' impenn biex jonqos il-piż finanzjarju fuq il-ħajja ta' dawn il-konsumaturi. Dan għamlitu fi żjara f'kumpanija farmaceutika Pharmadox li xogħla hu li tassigura li l-mediċini importati jkunu ta' kwalità li jlaħqu standards Ewropej qabel jitqasmu f'pajjiżi Ewropej. Minn 6 impjegati biss 6 snin ilu għal pjan ta' espansjoni sostanzjali fejn il-kumpanija mistennija tħaddem 80 ruħ, Keith Frendo, manager fil-kumpanija stqarmana illi kważi mhumiex qed ilaħqu mad-domanda. Bħalissa kif qegħdin noperaw naħseb li qegħdin viċin tal-capacity tagħna u essenzjalment huwa li raġuni li ħankunu tintallaw solar sħiħ fuq il-premises kollha tagħna fejn il-laboratorju ħankunu tinkabruh madwar 5 darbiet jew 7 darbiet iktar mill-li huwa il-footprint tiegħu bħalissa u ovvjament in-numru ta' impjegati li għandna bħalissa l-Pharmadox hawnhekk qed nipproġettaw li ħajkun qed jirdoppja wkoll fi żmien sena wkoll. Il-Ministru Dalli fissret kif l-impjieg tal-ħaddiema fl-industrija tal-farmaceutika jirrikjedi livell għoli ta' taħriġ u kien għalhekk il-Gvern qed isaħħaħ il-korsijiet li joffri l-MKAS fil-qasam. Barra minn hekk għamlet referenza għall-għajnuna li l-Gvern qed jagħti u qed jipproponi li jagħti f'leġislatura ġdida lil dawk li jixtiequ jissoktaw jistudjaw f'livell ta' masters u dottorat.